Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista għamel programm elettorali għal kull lokalità f'Malta Għawdex għax kull lokalità għandha l-bżonnijiet u l-potenzjal tagħha. F'attività politika f'Santa Venera, l-kap Nazzjonalista spjega kif il-politika ma tinbenix fuq il-firda u l-gideb imma tinbena fuq ir-rieda li mhux biss twiet imma li twettaq. Dr. Grech taħarsa lejn il-kunsilli lokali kemm ilhom imwaqfa mid-disajnijiet u l-mod kif ġew trattati. Grech semma l-każ tal-Belt Valletta fejn qal li l-Kunsill Lokali raqat u baqa' kwiet meta l-Gvern għadda liġi biex fil-Belt il-mużika tibqa' għaddejja b'mod amplifikat u ttellef il-paċi pubblika u l-mistrieħ tar-residenti waqt li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista tkellmu għan-nom tal-Beltin. F'dan il-kuntest il-Kap Nazzjonalista qal li bil-provi il-Partit Nazzjonalista hija temm għaċ-ċittadini. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista se jagħmel pressjoni biex f'kull kunsill isir studju dwar il-potenzjal ta' kull lokalità biex tibqa' timxi l quddiem f'kull aspett. Se jaħdem ukoll biex ikun hemm immaniġġjar ta' traffiku bi pjan, il-ġbir tal-iskart, sigurtà fuq il-bankini u l-pjazzezz u l-importanza li jkun hemm għajnuna tal-pulizija fil-komunità. Fuq il-qagħda ġenerali tal-pajjiż, Dr. Grech qal li l-Prim Ministru tilef il-kontroll tal-partit tiegħu stess. Hawnhekk ikkritika dak li qal il-Prim Ministru it-tnejn fil-għaxija meta qal li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan biex jaqla l-inkwiet meta jitressaq Joseph Muscat il-qorti il-ġimgħa d-dieħla. Il-Kap Nazzjonalista argumenta li l-Prim Ministru għal dan biex ibeżza lin-nies biex ma jmorrux jagħtu l-appoġġ lil Joseph Muscat. Tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu dmir ikompli jaħdem u jissaħħaħ biex ikun ta' spalla ċ-ċittadini u jaħdem biex iġib il-kisbiet għax irid il-ġid lill-poplu.